Filgħu il-50 sena mitwaqqif tax-xandir f'Malta l-PBS vara linji gwida dwar l-obbligu l-imparzjalità dovuta. Dawn il-linji gwida għal il-PBS japplikaw għall-aħbarijiet, programmi ta' ġrejiet kurrenti u programmi dwar suġġetti kontroversjali. U appjenat li l-linji gwida jieħdlu fis-seħħ mill-ewwel ta' Ġunju ta' din is-sena meta l-iskeda preżenti tal-PBS tkun waslet biex tintemm. Fost l-oħrajn dawn il-linji gwida jitolbu lil dawk kollha li b'xi mod jew ieħor għandhomx jaqsmu ma' programmi ta' aħbarijiet u ta' ġrejiet kurrenti biex ma jaħdu s-sen fi promozzjonijiet jew azzjonijiet ta' appoġġ favur partiti politiċi, kandidaturi individwali jew organizzazzjonijiet politiċi. Fost dawk li għandhom programm ta' ġrejiet kurrenti fuq il-PBS u li dan l-aħħar ħadu sem f'kampanji politiċi biex jippromovu kandidat individwali għemlu bondi. Bondi li kemm il-darba ddikjara li huwa nazzjonalist konvint imexxi żewġ programmi ta' diskussjoni kull ġimgħa fuq ix-xandir nazzjonali. Ftit ta' żmien ilu Bondi kien introduċa lil kandidat nazzjonalista Manuel D'Elia u f'attività soċjali għalih huwa kien għalhekk. Nies ta' l-intelligenza, tal-integrità u tal-passjoni għall-politika li għandu diġa fleta sajja li għandu laħaq diġa miri importanti ħafna għal dal-pajis u għallura huwa ta' pjaċir kbir għalija li introduċi lilkom dilew l-attività ta' Manuel D'Elia fiż-Żurrieq. Madan kollu ċermen tal-bord editoriali tal-PBS, il-professur Joe Perotta qal li l-linji gwida pubblikat illum mhux se jkunu japplikaw blura. Mistoqsi dwar il-parteċipazzjoni ta' Bondi fl-attività tal-kandidat nazzjonalista Manuel D'Elia, il-professur Perotta ma wiġibx. Madana kollu meta mistoqsi dwar il-coaching li Peppi Azzopardi kien tal il-deputat nazzjonalista Jeffrey Pulicino Orlando lejlet l-elezzjoni ġenerali u waqal li ma jara xejn ħażin. Saħna ma nejxux f'dinja taħt l-ilma u nafu li kull politiku tal-affari tiegħu jieħu l-passi biex kemm jista' jkun meta jidher fuq il-medja jidher bl-aħjar mezz possibbli. Din hija xi ħaġa aċċettata kullum kien, Malta mhix eċċezzjoni. Il-linji gwida jitolbu biex ħadd minn dawk li jmexxu programmi ta' ġrejiet kurrenti fuq il-PBS ma jassoċjaw ruħhom ma' partiti politiċi. Dan meta l-kap eżekuttiv preżenti tal-istess PBS, Anton Attart, kien għal żmien twil imexxi l-istazzjon tat-televiżjoni tal-Partit Nazzjonalista Net Television waqt li kien fuq quddiem net fit-tmexxija tal-kampanji elettorali tal-Partit Nazzjonalista matul l-aħħar elezzjoni ġenerali.